Cedric Buġejja li għandu 13-il sena qal is-service dog tiegħu Daisy li ilha miegħu ftit ta' xhur għamlitlu differenza kbira f'ħajtu u tajnu jeleb l-isfidi li tagħtih il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Waqt il-programm Kuxjenza jgħid li b'Daisy miegħu ma jħossu qatt waħdu. Niġi mill-iskola inkun stress għax ikolli ħafna homework. U mbagħad ikun hemm Daisy u tkalmani ħafna. Jacob Fava li għandu 9 snin għandu service dog li jisimha Honey li anki waqt il-programm ħasset li kienet iħossu anzjuż u telat fuq u tanqu. Jacob qalet li s-service dog saret parti integrali ħafna fil-familja u li għamlet differenza pożittiva f'ħajjet bina. Fejn jidħol reassurance tgħinu biex iżomm kalm. Meta kien iżgħar speċjalment kellu bżonn ħafna pressure therapy. Allura ħani trejnjata biex Jacob poġġi bil-qiegħda mal-art u tintefa' fuqu biex iħoss il-peace tal-kelba, il-nifs tagħha biex tikkalmah. Bil-liġi, service dog li jkollu karta tal-identità speċjali jitħalla jidħol fi stabbilimenti fosthom tal-ikel, sptarijiet u anki jitħallew jitilgħu mas-sit fuq l-ajruplan. Tkellmet dwar dan Cedric Flair Buġejja. Il-kelba għandha l-passaport tagħha wkoll. Ġurnata qabel ma sifirna morna bil-kelb għand il-vet fejn huwa ċertifika li l-kelba tista' li hija fl-istat ta' saħħa tajba. Però ma sibna l-ebda problema. Il-fondatur tal-Fondazzjoni Service Dogs Malta Joseph Stafraċ qal il-fondazzjoni ilha topra mis-sena 2013 u li bit-taħriġ tal-kelb li jingħata b'xejn jiġi jiswa mal-15,000 euro lill-fondazzjoni. Bħalissa f'Malta hawn ġriewi li qegħdin jitħejjew biex ikunu wkoll service dogs. Nemmen li Malta jiflaħ madwar 250 service dogs għaliex mhux biss għal persuna bl-awtiżmu jew diabete jew għal-mobilità, hemm ħafna oqsma oħrajn li nistgħu ngħinu. Normalment il-klieb li jitħarġu għal service dogs ikunu tar-razza Labrador jew Golden Retrievers. Is-Sur Stafraċ qal li meta kelb jitħarreġ għad-diabete jinduna li t-tifel jew adult waqalu t-sokkor qabel ma tinduna il-monitor tad-diabete.